bro. Kif sejjer? Alright, bro, alright, insomma, mx waħda toġobni, bro, jien xej maġbuni, bro, xej, jien xari, tajjeb, xari, għaxġak joġobni, bro. Imma jisak t-tiddejja. Fimni, onestament, bro, memx waħda li toġobni, jien xej ma naf, bro, jien naqwari xari u l-body man, anka dak jikkommentaw l-nis. Ma problema li ma joġbok ħadd u kif qed tħossok li daħallek Edward għax issa qegħdin raġel iktar. Fimni, bro, jien qed niddejja, bro, għax memx waħda li toġobni u li toġobni kull Ma fimnix, bro. Jena, dik il-problema tijaj, kultant s-sib diffiċli komunika, boy, bro. U għandek xtaqsam ma' missierek? Le, jien m'għandix naqsam ma' missieri, xej. U għalek jgħataw biex nuri li jien, xari tajjeb. Ejja, issa porti ftitiħor, forsi jitmur naqra ħjar issa. Bro, ma toġobnix waħda minnom, għas waħda, ma xari tajjeb.